Il-prinċipji li għandhom jispiraw lil politiċi, is-sem taż-żgħażagħ fil-politika, it-tfassil tal-futur għal pajjiżna kienu fil-qofol tad-diskorsi tal-kelliema fis-sezzjoni li ġabet fit-tmiema il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. It-tabib Gabriel Ellul qal li pajjiżna għaddej minn surplus ekonomiku iżda għaddej ukoll minn deficit ta' prinċipji politiċi. Appella biex il-Partit Nazzjonalista jispira ruħu mill-valuri demokristjani tiegħu. L-istudenta Nicole Zamit tkellmet dwar kif iż-żgħażagħ għandhom jieħdu sehem fid-deċiżjonijiet politiċi li jaffettwaw il-ħajja tagħhom ta' kuljum. Qalet li l-vot 16 se jkun strumentali għal pajjiż u faħret l-inizjattiva Team Start imnedija mill-Partit Nazzjonalista. L-avukat Karl Muscat iffoka d-diskors tiegħu fuq il-valuri u qal li l-korruzzjoni qed teqret lil pajjiżna. Tkellem dwar kif dan il-gvern qed jeqret il-valur tal-ħajja. Id-direttur kreattiv Joe Woods tkellem dwar il-ħsieb kreattiv li minnu toħroġ innovazzjoni. Huwa qal li dmir il-politiku huwa li jfassal policies li jtejbu l-ħajja tal-komunità bħalma kien it-twaqqif tal-Kunsilli Lokali u l-programm Team Start. Issuġġerixxa li Malta għandha tkun ħolqa bejn l-Unjoni Ewropea, il-Commonwealth u l-Mediterran. Ir-riċerkatur Joseph N. Grima tkellem dwar ir-rwol ta' riċerkatur bħala ħassieb, fakkar li Malta tinsab fl-aħħar post fl-istatistika dwar il-qasam tar-riċerka minħabba nuqqas ta' inizjattivi u għajnuna mill-gvern. It-tabib Daniel Vella Fondacaro tkellem dwar l-importanza li wieħed ikollu prinċipji sodi u qal li pajjiżna tilef il-viżjoni fit-tul saħaq fuq il-valur tal-għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Is-segretarja tal-MZPN Emma Portelli Bonnici tkellmet dwar l-inizjattiva Team Start u l-viżjoni MZPN u kif dawn se jaħdmu mill-qrib fit-tfassil tal-policies. Il-kandidat u l-edukatur Justin Xkembri tkellem dwar id-diffikultajiet li qed jesperjenzaw ġenituri ta' tfal b'diżabilità fil-vjaġġ edukattiv tagħhom u qal li kulħadd jista' jirnexxi jekk isib min jemmen fl-individwalità tiegħu. L-avukat Bernard Grek tkellem dwar l-inġustizzji li qed jiffaċċjaw diversi nies li qed iwasslu għal frustrazzjoni li l-ebda surplus ma jista' jindirizza u saħaq li xogħol il-politiku huwa li kulħadd jirnexxi bil-ħila tiegħu b'mod ġust u ekwu. Is-soċjologu Michael Briguglio qal li l-Gvern Laburista les li jbieħ kollox l-aqwa li jerbaħ il-voti u qal li l-bniedem għandu jkun fiċ-ċentru tal-politika u mhux oġġett biex jintrebħu l-voti. Huwa saħaq li l-gvern qed ikisser il-kunsilli lokali u jiċċentralizza l-poter f'idejn il-ministri. Huwa qal li lest jikkontribwixxi fit-tim li qed ifassal futur flimkien. L-avukat Frank Psajla qal li n-nazzjonalisti dejjem imxew wara l-kap tagħhom b'lejaltà għax dejjem hemmnu li l-Partit Nazzjonalista huwa l-aqwa garanzija l Malta aħjar u sellem lil Simon Busuttil u lil Chris Said li kienu preżenti fis-sala u lil kontestanti l-oħra l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Frank Psajla qal li l-għażla kienet għal Adrian Delija u għaldaqstant kull deputat u kunsillier irid jirrispetta din l-għażla u jxammar il-kmiem u jaħdem ħalli nsaħħu lill-Partit Nazzjonalista. Fil-bidu tal-Kunsill, il-Koordinatriċi tal-Kunsill Ġenerali Amanda Bela ta' tħarsen il-punti ewlenin li ħarġu mit-tliet sessjonijiet distretwali illi saru matul il-ġimgħa. Il-Kunsill Ġenerali kellu introduzzjoni mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono. Intant waqt is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali kienet approvata b'mod unanimu l-emenda li permezz tagħha twaqfet fera ġdida żgħażagħ fil-Partit Nazzjonalista. U fl-istess Kunsill Ġenerali ġie approvat ukoll ir-rapport amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista għas-sena li għaddiet.